Raġel ta' 76 sena mill-Fgura inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li ħebba l-martu u daraba ħafif. Fil-qorti quddiem il-Maġistrat Ġanella Camilleri Busuttil, il-prosekuzzjoni immexxija mill-Ispettur Colin Sheldon spjegat kif il-ġimgħa filgħaxija il-vittma marret tagħmel rapport fit-taqsima tal-vjolenza domestika tal-Pulizija f'Santa Luċija. Fir-rapport il-vittma qalet li żewġha minn dejjem kien iħobb jiġri man-nisa u jberbaq flusu fuqhom u għalhekk għal ċertu żmien kienet tuħsib il-finanzi tiegħu istess. Il-vittma spjegat kif dakinhar tal-argument bdew jillatikaw fuq il-flus u fih minnhom ħareġ mus u puntaħ monqa. Fl-istess ġurnata fit-triq ta' fejn joqogħdu l-koppja raġel barrani beda jaqbad mal-akkużat u qallu li hemm raġel irid joħodlu lill-mara. Kif l-akkużat sema hekk mexa lejn il-mara u qalla qisha mur ħaniskarnak u fl-istess mument taħħa daqqa ta' ras f'rasa, qabada minn xara u qaċtila x-xar minn rasa. Mill-assessjar li sar lill-vittma rriżulta li l-mara tinsab f'riskju ta' periklu estrem filwaqt li r-raġel fl-istqarrija li tal il-pulizija ikkonferma li ġibdila u qaċtila xara. Id-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest u għalhekk l-imputat baqa' jinżamm arrestat.